Gesù, Maranatha, speranza di pace per noi. Vieni Gesù, Maranatha, rivelaci il volto di Dio. Insemmilkom, ninsabu diġà fit-tielet ħadd tal-Avvent. U llum aħna lkoll bħala Knisja ninsabu mistednin biex nifirħu ma' Eżajja l-profeta, fejn fil-Kap 61 jgħidilna nifirħu għax l-Ispirtu tal-Mulej fuqna, għax il-Mulej konsagrana biex inwassu l-bxarat tajba l-fqajrin, biex indewwu l-qalb miksura, biex inħabbru l-ħelsien lill-imjasrin. Irridu nifirħu llum flimkien ma' Marija. F'San Luqa kapitlu 1, versi 46 sa 54 jgħidilna ruħi tfaħħar il-kobor tal-Mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Hemm bżonn nifirħu wkoll illum ma' San Pawl fl-ewwel ittra Tessalonkin kapitlu 5 versi minn 16 sa 24. Nifirħu dejjem, nitolbu bla qiegħda u nniżżu ħajr lill-Alla f'kollox. Għalhekk l-Avvent jibqa' jkun il-leħen ta' Ġwann il-Battista. Leħen li qiegħed jidwi f'San Ġwann kapitlu 1 versi minn 6 sa 28. L-Avvent jibqa' jgħajjat illum fid-deżert li hi d-dinja. Għaliex id-dinja hija deżert? Għax hija dinja mingħajr Alla. Iva f'dan id-deżert tibqa' tidwi l-għajta jiena hu l-leħen ta' wieħed jgħajjat fid-deżert, wittu t-triq tal-Mulej. U allura nistaqsu lilna nfusna. Aħna kif qed inwittu din it-triq? Aħna xhieda tas-sew tal-ferħ, tas-salvazzjoni li Alla għandu għall-umanità kollha? Ma ninsewx, l-Ispirtu tal-Mulej fuqna għax ikkonsagrana. Vieni Gesù, Maranatha, speranza di pace